Is-sibt se jivvotaw l-ewwel set ta' persuni f'din l-elezzjoni ġenerali. Dan se jkunu dawk li dakinhar ta' 30 ta' Mejju se jkunu msifrin jew rikoverati l-isptar. Il-votazzjoni se tinfetaħ għal-ħabta tas-7 ta' filgħodu u tagħlaq fl-10 ta' filgħaxija fil-kumpless tal-att tal-voti in-Naxxar. Għal dawk il-votanti rreġistrati fuq Għawdex jistgħu jivvotaw fil-farm sperimentali tal-Gvern fix-Xewkija. Brabta ma' dan One News tkellem mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt fejn ħeġġeġ lil dawk li applikaw għal votazzjoni bikrija jeżerċitaw dan il-vot. Ħeġġeġ lil dawk kollha li applikaw sabiex jeżerċitaw dan id-dritt u jieħdu dokument tal-vot magħhom sabiex ikunu jistgħu jivvutaw. Sa dan it-tant is-sibt ukoll se ssir il-votazzjoni għall-anzjani residenti f'xi dar tal-anzjani jew fir-residenza San Vincenz de Paul. Lewis Gatt spjega s-sistema tal-voti għal dawk l-anzjani li l-indirizz għadu rreġistrat fuq ir-residenza l-antika. Għandek residenti li għandhom l-indirizz fuq l-indirizz l-antik fejn kienu joqogħdu, dak jekk kien għadu undelivered il-Kummissjoni Elettorali ġabret id-dokument tal-votazzjoni u żammetu l-Kummissjoni Elettorali sabiex għada s-sibt taddihulhom huma deħlin jivvutaw. Imma hemm dawk l-anzjani li għad għandhom l-indirizz fejn kienu reġistrati qabel u l-vot, dokument tal-vot tagħhom inġabar. F'dak il-każ, il-fatt li dokument tal-vot tagħhom inġabar importanti relatives ta' dik l-anzjani jew anzjana jgħadduh lill-anzjan jew lill-administrator tad-dar tal-anzjani sabiex l-anzjan ikun jista' jeżerċita dritt tal-vot tiegħu ġewwa d-dar.